Bħala parti mill-proġett tal-Park Nazzjonali f'Taqali qed isir parkeġġ taħt l-art li jesaq il fuq minn 500 vettura. Dan il-parkeġġ se joffri faċilità oħra lil pubbliku li jżur il-Park Nazzjonali f'Taqali. Dan il-parkeġġ se jkun qed jikkonsisti f'żewġ sulari ta' postijiet ta' parkeġġ taħt l-art, filwaqt li s-saqaf tal-parkeġġ se jkun mammar b'faċilitajiet għall-isports tar-roti. Fi żjara li għamel fuq l-an tax-xogħol il-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi Stefan Zrinzu Azzoppardi qal li dan il-proġett b'investiment ta' 12 miljun euro mistenni ikun lest sa tmiem is-sena d-dieħla. Fatt hawnhekk ninsabu fil-fażi li tlesta tqattih tal-xogħol marbut ma' dan il-bini ta' parkeġġ li se jkun qed jesa' madwar 500 vettura u dan ukoll huwa parti mis-servizzi biex dan il-proġett illi se joffri tant spazju miftuħ sabiħ ikompli jkun aċċessibbli għall-familji kollha. Il-perejt responsabbli minn dan il-proġett Oliver De Bono spjega f'dan il-proġett ta' parkeġġ jinkludi diversi servizzi fosthom dak ta' sistema ta' smart parking, sistemi ta' ventilazzjoni u kamras tas sigurtà fost l-oħrajn.